Wara li bejn Ottubru u Diċembru tas-sena l-oħra l-prodott gross domestiku naqas b'0.3%, bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena il-prodott gross domestiku naqas b'1%. Għall-President tal-Forum Unions Maltin John Bencini, ir-reċessjoni ilha ġejja fuq pajjiżna u huwa inkwetanti kif il-Gvern baqa' jiġħad din is-sitwazzjoni. Min jgħix f'Malta jaf li din ilha ġejja u ma kenniex bżonn din il-konferma il għaliex kulħadd huwa konxju mill-purchasing power tal-ħaddiema, mill-istaġnar fin-negozju u mill-parteċipazzjoni negattiva min-nisa fid-dinja tax-xogħol. Il-Gvern irid jgħid xi ħaġa, ma jgħidx joqgħod jgħid li mhux veru, ħanibdew minn hemm għax il-Gvern qal mhux veru din mhux veru din hija kwistjoni teknika qed jgħid speċi kwistjoni ta' numri biss u li mhux veru din qed inkwetanti. F'kummenti lil One News John Bencini jgħid li r-riżultat tar-riċessjoni jista' jkun telf ta' impjiegi. Tista' tfisser ukoll kif ġara f'ħafna pajjiżi li dina konsegwenza ta' dana jkollok telf ta' impjiegi u r-raġuni hija faċli għaliex f'reċessjoni l-industrialist jibda jara kif sa jnaqqas mill-ispejjeż li għandu. Ir-riċessjoni ma tħallix biss effetti ekonomiċi, iżda wkoll riperkussjonijiet soċjali. U allura jekk sa tħallilek effetti soċjali ħżiena, li jista' jkollok konsegwenza lin-numru ta' nies f'xifer il-faqar li f'pajjiżna llum laħaq 83,000 popolazzjoni f'pajjiżna. Dina n-numru sfortunatament jista' ukoll jiżdied.